Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg qed jissokta bi żjara uffiċjali tiegħu fl-Emirati Arab Magħquda fejn huwa impenjat b'numru ta' laqgħat sabiex tkompli titjieb u tikber il-kooperazzjoni ekonomika bejn iż-żewġ pajjiżi. Fost oħrajn il-Ministru Borg iltaqa' mal-Ministru għall-Ekonomija tal-Emirati Abdullah bin Tukal Marri. Fil-laqgħa kien hemm qbil reċiproku dwar il-possibilità ta' aktar investiment f'diversi industriji tas-servizzi kif ukoll f'dak tat-trasport. Il-Ministru Borg kellu wkoll laqgħa importanti sabiex jiġu identifikati oqsma ġodda ta' investiment bejn Malta u Ras il-Ħajma li huwa wieħed mis-7 Emirati li jiffurmaw l-Emirati Arab Magħquda. Il-Ministru Borg stqarr li dan l-Emirat huwa wieħed potenzjal ta' żvilupp qawwi għas-snin li ġejjin. Waqt laqgħa li kellu mal-mexxej ta' Ras il-Ħajma, ix-Xejх Saud bin Sakra al-Qasimi, ġie diskuss dan il-potenzjal u anki oqsma ta' kooperazzjoni fejn Malta tista' tagħti kontribut għall-viżjoni u l-iżvilupp ta' dan is-settur, mod partikulari fl-industrija tas-servizzi.